Ix-xogħlijiet fuq il-mollijiet u l-iskali fil-menqa tal-Port tal-Imġar jinsabu fl-aħħar fażi bħala parti minn proġett ta' 6 miljun euro biex jitjiebu l-faċilitajiet tas-sajjieda f'din iż-żona. Aktar minn 7,800 tunnellata ta' konkos u ma' 600 tunnellata azzar qed jintuża biex jinbnew mill-ġdid. Fix-xhur li ġejjin ser jiġu installati 4 puntuni ġodda b'design post għall-irmiġġ. Dan se jassigura aċċessibilità aħjar u iżjed spazji ġodda fejn is-sajjieda jistgħu jorbtu b'mod sigur l-opri tal-baħar tagħhom. L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta se toħloq ukoll faċilità ġdida fejn issir is-separazzjoni tal-iskart li jiġi ġenerat mill-ħidma tagħhom. Dan il-proġett mistenni jkun lest sas-sajf u se jagħti dera aktar organizzata u isbaħ lill-Port tal-Imġar li jara mhux biss sajjieda iżda jilqa' fih ukoll bosta residenti Awċin u turisti.